Chi hai tu? Ne del comienč, al Cristo. Cristo al. It mal il menu bel jour. Is il il menu bel aċ. U li bes il menu għarwi. U li jif. Min jista jakkużani li ma miltux da? Monsignor is of Pelleran. Intim sejja Ruma minnu fieħ. Fu ordni tal-Papa Clement 14 nifsu. Kont qed nistennija. Mela sa fl-aħħar il-Papa ba' xara suq tal-Talba ta' Jiménez. Kien taħt pressjoni qawwija mill-ambaxxatur tal-Ordni. Għaliex xawwix. Mhu mill-Ministri ta' Franza u Spanja. Biex inti titneħħa minn hawn minnu fieħ. Tala, Monsignor Lante, għajt lill-Papa li l-Isqof Pelleran mhu se jieħdu ħadd minn Malta. Le, l-Isqof Pelleran ma' tieħdu ħadd minn Aquilina lill-Isqof qajmissu ħadd. Viva l-Isqof Pelleran Sultan Tarak. Aħna lill-kom, lill-kom iridu, intom lill-kwala. Le, lill-Isqof Pelleran iħdu ħadd minn Aquilina lill-Isqof qajmissu ħadd. Il-Gran-Mastru Jiménez diġà nisilek ġifen għal dispożizzjoni tiegħek. Kemm hu ħerqan biex jeħles fini dan Jiménez. Imma miskin ħajkolli jiddiżappunta ftit. Ma nħossniex f'sikti biżejjed biex nimpjaġġa. X'jaħ tassew inħossni majli. Jax twil bħadha żgur joqgħod. Ġejt inħabrilkom il-mewt ta' Papa Clement 14. Min flokku ġiddikjarat Papa Pio 6. Bene! Raġel minn tagħna maħbub, tolleranti. Ma naħsibx tagħmlu l-oġġezzjoni biex jiena nibqa' Malta nagħmel figli. Jiddispjaċini, Monsignor Isqof. Ma l-Papa Pio 6 huwa tal-istess fehm. Jixtieq ħalli Malta mill-aktar fis possibbli. Hemm bżonn niċċalqu ta'. Ejja nagħmlu xi ħaġa! Nikburuhom ma ngħidulhom aħna l-Monsignur Pelleran nagħmluha. Nikbu petizzjoni, niffirmawha, nibatuha l-Papa, ejja ċċalqu, ejja! Il-Isqof Pelleran ma' tieħdu ħadd minn Aquilina lill-Isqof qajmissu ħadd. Mela m'hemmx aktar x'nagħmel. Nidmuh f'għajnej ħajkollu nitlaq deżier li tant kont sirt inħobb qalbi kollha. Dispjaċir wieħed għandi. Lama nkunx għadni hawn aktar se jagħmlu għadja Jiménez u l-kavalliri tiegħu. Aktar se jismaw il-kulħat ta' skużi l-kelma, Monsignor. Ta' sibel! Stenna, il-Papa Pio 6 ħajjilqek dirajn miftuħin. U għallek li ħajtik it-titlu ta' Arċkisqof ta' Rodi. U pensjoni ta' 7,000 skud fis-sena. Ix-xafek, 7,000 skud fis-sena. Naturalment, il-Djoċisi ta' Malta ta' meltajja palim. L-attur li qed jaħdem il-parti tal-Isqof Pelleran u rina xxewqa li jaħdem il-parti tal-Vigarju Ġenerali wkoll. Aħna biex ma nikslux qalbu, ippreparajna din ix-xena li qegħdin taraw bħalissa fejn b'mod simboliku l-Isqof Pelleran qed jinbidel fil-Vigarju Ġenerali. Imma qed jiddispjaċik Jiménez tal-li jagħmel. Il-Maltin mhu se jieħu hawn, jipattu wieru, jipattu wieru żgur. U kollox bil-kalma rettu. Wara kollox dan huwa biż-dram. Naturalment, il-Monsignor għandu raġun dan huwa biss dram u l-iskop tagħna li nieħdu pjaċiru mhux li nieħdu l-affarijiet b'wisq serjetà. Mela kif rajna Malta dejjem batiet taħt il-barrani. Kien taħt
il-Gran Mastru Derwan lill-Maltin kellhom jiġu smati għall-ewwel darba. U bħala l-ingrazzjament ta' dan, in-novizzi tiegħi jixtaqgħu jarukom ftit bil-ġid u għena li jagħmel magħna dan il-maħbub Gran Mastru. Nibdew? Derwan raħas il-qawm min jeddu, miskin. Imsir kemm laqqas ħaq ir-rewwixta li jagħmlu biex Jiménez iraħħas il-prezz tal-ħobs. Derwan, raħsu min jeddu. Iqiru l-batow seta' jixtri l-ħobs bil-ħejs, seta' jiekol jaħassra. Derwan ta' permess minn il-negozjanti. Biex nimpurtaw ħwejjeġ minn barra, mingħajr ma nħallsu taxxi esaġerati. Ċertu prodotti konna nsejnihom daqs kemm kienu ilhom ma jiddu fil-gżira. Ħareġ ukoll liċenzja għall-kummerċanti u l-baħħara. U tom il-permess mhux biss biex ibaħru fil-Mediterran imma f'kull parti oħra tad-dinja. Ħareġ permess għal kulħadd. M'hemmx minnu marew kontra tagħna, ma Derwan igawdi kulħadd. U mela kif konna fi żmien Jiménez biex joħroġ lilna naqa' ta' liċenzja isu minn fejn? Isu qed joħroġhom il-bot permess biex iktaku fil-baż u kien jonqosna. Tiftakrux għamel Jiménez fi żmienu? Ta' Gran Mastru għamil li kien naqsinna l-korsijiet l-università. U biex jifranka l-flus, kaċċa l-professuri barra ninkolla li kellna Malta. X'għamel Derwan, mill-ġdid reġa' fetaħ l-università kif kienet qabel. Użitu koll is-suġġetti ta' studju. U din ngħiduha kif inhi. Liema università fid-dinja tnaqqas is-suġġetti tagħha flok tipprova tkattarhom. Derwan kellu l-aħjar relazzjonijiet mal-Knisja. Fil-fatt tal-qabb biex jiġi nominati sqof Malti wara l-mod, Sinjur Pellerano. Ma fil-1780 Malta kellha taċċetta kontra r-rieda tagħha isqof Barrani ieħor. Naturalment qed jgħid għall-isqof Barrani preżenti Monsinjur Labini. All-ewwel darba fl-istorja tal-kavallini f'Malta ġew nominati saċerdoti Maltin flok Barranin biex jipritkaw fuq il-pulptu ta' San Juan. U dan huwa biss farka mill-ġid li għamel magħna, il-Gran Mastru Derwan fittex li jinħab mal-Maltin. U mhux ta' bxejn Maltat wara Gran Mastru maħbub daqsu jsaltan fuqna, għax ta' qalbu kbira u aħna nħobbuh. U bekk ġejna fit-tmiem l-ewwel għad, sinjuri. Qabel ma tmorru bil-ftit Grismejkom u tisriħu xi ftit nixtieq waslilkom messaġġ li għadu kif għaddi lill-isqof Labini. Il-Monsinjur tal-Abni ngħidilkom li din is-sena minn flok in-numru kbir ta' bukketti tal-fjuri li tpoġġew quddiem l-istatwa tal-patrun tagħna San Pawl isiru donazzjonijiet biex itwaħlu erba' bibien tal-kowba fil-katedrali. U l-offerta jinħarġilha biljett li jitwaħħal f'post prominenti fil-bib tal-katedrali. Jixtieqkom il-kol tkunu ġenerużi kemm tistgħu. Grazzi.